kemm xi ħaġa sabiħa li ġibtu lill-uliedkom il-frott tal-imħabba tagħkom, imma fuq kollox ir-rigal id-don ta' Alla għalikom biex imberkuhom. Xiġifieri dan il-ġest sempliċi imma mimli tifsir. Li tbierek tarbija, li tbierek persuna, li tbierek oġġett, tkun qiegħed titlob il-preżenza ta' Alla, preżenza pożittiva, preżenza sabiħa fuq il-persuna, f'dan il-każ fuq it-tfal tagħkom. Issa jibqgħu ċerti li l-awliedkom huma diġà rigal don li Alla tagħkom, allura diġà Alla qiegħed magħhom. Imma awliedkom dawn it-trabi għandhom bżonn l-għajnuna tagħkom biex iħossu u jgħixu din il-preżenza ta' Alla li takkumpanjahom matul ħajjithom. Żgur li intom ġibtuhom hawn għax tixtiequlhom is-saħħa b'mod speċjali fil-ġisem, b'mod speċjali is-saħħa li tgħinhom jikbru b'mod normali, jikbru bil-għajnuna tagħkom, bis-sakrifiċċji tagħkom fiżikament, ħalli ikunu jistgħu jibqgħu mexjin il-qudiem fil-futur. Imma ma' din is-saħħa li aħna nitolbu mingħand Alla permezz ta' tberejk illi qegħdin niċċelebraw, jeħtieġ ukoll ta' saħħa spiritwali. Issa nipprova nispjegalkom x'inhi. Din is-saħħa spiritwali tiddependi ħafna minna, tiddependi ħafna minkom, ġenituri minkom, familjari. Żgur illi wara żmien ta' talb, żmien ta' xewqa profonda, Alla tagħkom il-grazzja li jkollkom it-tarbija. Illum iktar minn qabel li jkollok tarbija hija verament don, rigal, hija grazzja. U li jkollok tarbija f'saħħitha hija grazzja oħra fuq l-ewwel waħda. Għalhekk jeħtieġ illi dawn il-grazzi li l-mulej jagħtina aħna nipparteċipaw, nikkollaboraw magħhom. U kif? Qegħdin ngħixu fi żmien fejn qegħdin nagħtu priorità kbira lix-xogħol u lill-flus. Ix-xogħol u l-flus saru l-iktar ħaġa importanti. U minħabba f'hekk qed tinħoloq soċjetà iktar sinjura, soċjetà illi ma jonqosha xejn fejn jidħol dak li hu neċessarju materjalment, l-ikel, il-post fejn toqgħod, il-karozza, il-mezzi li għandna bżonn fil-ħajja, dawk ma jonqsuniex. Imma qegħdin noħolqu soċjetà illi għandha bżonnijiet oħrajn illi huma iktar profondi, huma iktar imwera meta ma jiġux sodisfatti. U ħanipprova nkun prattiku fi kliem sempliċi. It-tfal tagħna, trabi tagħna għandhom bżonn il-preżenza tagħna. Mhux biżżejjed ngħidu quality time. F'nofsija sija kuljum mhix biżżejjed quality time. Issa jiena nifhem li bħalissa it-tfal tagħkom jitolbu ħafna iktar minn nofsija u minn sija kuljum. U nifhem ukoll li t-tfal tagħkom jgħijukom, nifhimha li jgħijukom, nifhimha li qalb il-ħafna xogħol u ħidmiet li għandkom biex trabbi tifel jew tifla llum saret diffiċli, saret ikkomplikata ħafna. Mhux biss għall-ispejjeż dawk ukoll, imma fuq kollox minħabba li jeħtieġu li aħna nkunu magħhom u ħdejhom kważi l-ħin kollu, jekk ikunu żgħar b'mod speċjali. Però nħeġġiġkom
biex f'din il-fażi tal-ħajja tat-tfal tagħna l-ewwel impenn tagħna, l-ewwel qabel kollox għandu jkun il-preżenza tagħna magħhom. Il-preżenza tagħna magħhom. Noqogħdu ftit attenti, jiena nifhem illi wara ftit xhur li jkollna trabi mhux biss jgħajjuna imma mhux se niddejjaq ngħidha għax hija naturali. Jibdew ixebbewna, skużawni l-kelma goffa, imma rridu nkunu veri konkreti. Hemm awtur Amerikan, psikologu Donald Winnicott, illi fost il-kotba li għandu wieħed jismu 18 Reasons to Hate My Baby. Għax verament jiġu momenti illi inti ma jkollokx moħħu, ma jkollokx moħħa, ma jkollokx aptitu aptita u tajjejk. Imma l-ewwel impenn tagħna f'dan il-mument mod speċjali fl-ewwel sentejn u nofs tlieta hija l-preżenza ta' xi ħadd mill-ġenituri. Il-preżenza fundamentali għaliex? Għax f'dawk is-sentejn jinbnew l-ewwel mudelli ta' kif it-tfal tagħna jistgħu jidħlu f'relazzjoni mal-oħrajn. U jekk aħna nfixkluhom jitfixklu f'dawk l-ewwel sentejn, inkunu qegħdin inġibu ħafna ġebel mhux biss fuq saqajn it-tfal tagħna, imma anki fuq saqajna. Anki fuq saqajna. Allura l-binja spiritwali tagħhom tiddependi l-ewwel qabel kollox mill-preżenza tagħna. Mill-preżenza sempliċi, preżenza li kultant ma jkollix aptithom, ma jkollix moħħhom, imma aħna qegħdin hemm preżenti magħhom. Dawk sentejn u nofs tlieta tal-bidu jibnu il-karattru sod, jibnu s-saħħa psikika u spiritwali li jeħtieġu li għandhom bżonn it-tfal tagħna biex imbagħad il-qudiem ituna inqas diffikultajiet, inqas problemi, anki meta nħalluhom weħidhom. Ikunu kapaċi joqogħdu fuq saqajhom, jimxu b'saqajhom, ikollhom sinsla tad-dar li tgħinhom ikomplu jaffaċċjaw il-ħajja tal-futur. U dan jeħtieġ li nitolbu lill-Alla jagħtina din il-paċenzja u din l-imħabba. Ippruvaw irriflettu ftit u nieqaf bija. Nistgħu nibqgħu sejrejn imma nieqaf bija. Irriflettu ftit. Il-mulej innifsu għażel mod kif jibqa' f'kuntatt magħna li jgħallimna li minnu dan il-mod. L-istess preżenza tiegħu kontinwa fl-Ewkaristija. Jien qiegħed preżenza kontinwa għax hija din il-preżenza li turi li jħobbna, li turi l-imħabba. U titkun din il-preżenza tagħkom sinjal qawwi b'saħħtu, prova qawwija b'saħħitha tal-imħabba li intom għandkom lejn uriedkom. Nikkonkludi billi nistedinkom biex tilqgħu kull stedina, kull invejt, kull proposta li tiġikom fejn tidħol il-formazzjoni ta' wliedkom. Kemm jekk tiġi mill-Knisja, mill-parroċċja, jew minn kull band oħra. Il-flows huma importanti, ix-xogħol huwa meħtieġ importanti għall-flows. Imma il-formazzjoni tagħna tagħkom bħala parents, bħala ġenituri, hi fundamentali. Għax tallimna anki kif nużaw il-ġejt li għandna, l-istess flows għal-ġejt veru ta' wliedna. L-aħħar kelma. It-tfal tagħna m'għandhomx bżonn tal-flows tagħna, it-tfal tagħna m'għandhomx bżonn tad-djar tagħna, kieku tifel jew tifla minn dawk milli għandkom f'idejkom tgħidu isma' għandek dar lesta għalik jew qiegħed impoġġi l-flus il-bank biex tixtrilek flett. Dak għalih ma jfisser assolutament xejn. Imma li jien toqgħod tilab kwarta miegħu jew kwarta magħha, dik tfisser id-dinja. Allura noqogħdu attenti biex il-prijoritajiet tagħna f'dan il-mument nażluhom skont l-esiġenzi veri tat-tfal tagħna. Mhux dak li naħsbu aħna li jista' jkollhom bżonn fil-futur, imma dak li għandhom bżonn illum. Għalhekk neħtieġu il-formazzjoni kontinwa għal-ġejt veru ta' wliedna, għal-ġejt tas-soċjetà ta' għada.